Hekk kif il-Ministru Clifton Grima ħabbar li se tkun qed issir riforma fejn jidħol il-homework għall-istudenti bosta liema ddikjaraw li huma qatt ma kienu konsultati dwar dan, filwaqt li anke spjegaw li ma nataw l-ebda linji gwida dwar kif it-tnaqqis tal-homework se jkun qed isir. Net News staqsa l-Ministru Clifton Grima dwar dak li qed jgħidu l-għalliema, ċoe illi ma ġewx ikkonsultati, fejn il-Ministru ddikjara li huma l-ġurnalisti li huma żbaljati. Bdejn il-policy tal-homework, għalfejn ma konsultajtux lill-għalliema? Le, żbaljat. Bil-Ministru tal-Edukazzjoni jispiċċa jgħid li jista' jagħti il-każ li l-għalliema ma ndunawx jew nesew illi kien hemm ċirkolari sabiex l-edukaturi jagħtu l-opinjoni tagħhom. Forsi dak li jkun ma ndunax jew nesa. Minkejja d-dikjarazzjonijiet tal-Ministru l-edukaturi qed jibqgħu jinsistu li ma saritx konsultazzjoni diretta mal-għalliema brabta ma' din is-suppost riforma fil-homework, tant li anke l-ġenituri ma jafux eżatt kif se taħdem din il-bidla u kif se taffettwa lil uliedhom.